Fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akkwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Għalix s-Sajd, ġie ffirmat ftehim bejn l-Aġenzija Aquatic Resources Malta u l-Università ta' Malta biex saħħu r-riċerka u l-kollaborazzjoni xjentifika fis-settur tal-akkwakultura u s-sajd. Permezz tiegħu se jiġu indirizzati l-isfidi fis-settur tas-sostenibilità ekoloġika u s-sajd ban li jiġu żviluppat programm ta' riċerka konġunta u li jinxteret it-tarif bejn il-partijiet. Il-ftehim jinkludi fih diversi aspetti, inkluż aċċess għal laboratorji ta' żewġ entitajiet għar-riċerka l iżvilupp ta' programmi ta' tagħlim ibbażati fuq ix-xogħol għall-istudenti u studji dwar il-biodiversità u t-titjib tal-prattiċi tas-sajd sostenibbli. Ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professor Alfred Vella, enfasizza kif dan l-element prattiku jħejjel lill-istudenti għas-suċċessi fil-karrieri rispettivi tagħhom. Fil-waqt li min-naħa tiegħu Frank Fabri, kap eżekuttiv tal-ARM, qal li din il-kollaborazzjoni tirrappreżenta pass sinifikanti biex iġġib eqreb ħidmet iż-żewġ entitajiet. Is-Segretarju Parlamentari s-Sajd elenkat li ftehimiet bħal dawn se jsidu fl-istudji li jsiru f'dan is-settur. Permezz ta' din il-kollaborazzjoni ħanaraw li nżidu l-istudji li fl-aħħar mill-aħħar jenuna biex anka nippjanaw il-futur tas-sajd u l-akkwakultura f'pajjiżna. Il-Ministru Grima saħaq li dan ftehim se jkun qed joffri opportunità unika lill-istudenti u riċerkaturi fis-settur. Permezz ta' dan il-ftehim ħankun qegħdin nagħtu l-opportunità lir-riċerkaturi, l-istudenti sabiex jagħmlu riċerka fuq dan is-settur, sabiex jinbnew karrieri f'dan is-settur u fuq kollox sabiex ikonna dejjem aktar għodda li permezz tagħha nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin kollha.